Il-Jum Internazzjonali għall-Anzjani servit opportunità sabiex niftakru fl-anzjani tagħna u niddedikaw ħin sabiex inżuruhom u nuru l-apprezzament tagħna lejhom. F'dan il-jum One News mar f'Dar tal-Anzjani fejn Josephine Zammit u John Grech, żewġ residenti, tkellmu magħna dwar xi tfisser l-anzjanità u l-Jum Internazzjonali iddedikata għalihom. Josephine tkellmet magħna dwar kif l-anzjanità ġib magħha numru ta' esperjenzi li bihom wieħed bil-forsi li tjgħaddi kemm minn żmien diffiċli u anke żmien sabiħ. Fil-fatt hija qaltilna kif sfortunatament hija tilfet lil żewġha, iżda minkejja din it-telfa issa hija tinsab kuntenta hekk kif fid-dar tal-anzjani li tinsab fiha hija sabet ħbieb kbar. Josephine kellha messaġġ lejn il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar li ma messaġġ kien qasir u ċar. Biex jieħdu ħsieb l-anzjani tagħhom għax it helps. It helps very, very, very much. Għax ittellalhom il-moral lill-anzjani. Intant John Grech għalinna li minkejja li għandu 85 sena huwa xorta waħda jinsab fi stat ta' saħħa tajba u dan huwa possibbli biss għaliex ħaħsib saħħtu tul is-snin. Fil-fatt il-messaġġ tiegħu lejn il-ġenerazzjonijiet iżgħar kien sabiex jieħdu ħsieb is-saħħa u anke l-finanzi tagħhom sabiex meta jikbru dawn jgħixu ħajja komda. Il-messaġġ ta' John kien wieħed li jgħod għal nies ta' kull età. L-anzjanità hija don kbir min jaraf u trid taċċetta wkoll, trid taċċetta li int m'għadekx 20 u trid taċċetta tgħid mela li jiġi merħba bih. U kull ġurnata thank God for it.